Sì, noi siamo con il programma Core Interessi Investimenti. Io mi hai studiato quando il Steve è il portfolio manager del Bank of Valletta. Steve, non è un grazie a te, di domani. Nisallam li l-ek u t-spettaturi kolla tal-program. Il-lu għanku għadin nitkellmu ktar fil-dettal xinu ma' il-differenza bej il-bonds u il-shares, jew l-isma. Iktar jafu għan pala xers. Propju nibdew xinu ma' bonds, Steve? Ekku, fil-verità, il-meta kumpanija jew gvern ikun irid jagħmel xi proġett, meta kumpanija tagħmel xi proġett ġdid, tiftaħ xi fabriki jew inkella tħaddem iktar ħaddiema, ikollha bżonn illi tinvesti flus biex tagħmel dan il-proġett. U biex kumpanija tinvesti l-flus għandha pressa poco żewġ options. Jew tuża l-flus li diġà għandha biex tibni l-fabrika ġdida, il-kapital tagħha, jew inkella tissellef dawk il-flus. Jekk il-kumpanija tagħżel li biex tagħmel proġett tissellef il-flus, allura titmur bil-fors jew għand il-bank biex tissellef il-flus għand il-bank jew inkella tmur għand il-pubbliku. Jekk tmur għand il-pubbliku l-kumpanija xogħla jkun li toħroġ bonds. Jekk toħroġ bonds jiġifieri l-kumpanija jew anke gvern biex jagħmel xi proġett kapitali. Il-kumpanija jew il-gvern imorru fuq is-suq u jisselfu, letteralment jisselfu l-flus mingħand il-pubbliku. Mingħandek mingħand nies li qegħdin jarawna, kulħadd ikun jista' jagħmel ftit flus, isellef ftit flus, jinvesti ftit f'dal istrument finanzjarju li nsejħulu bonds. Ġifieri grazzi għal dal istrument finanzjarju għal bonds, investitur żgħir kbir jew anke medju ikun jista' isellef il-flus tiegħu lil xi kumpanija Maltija jew barranija jew inkella xi gvernijiet kemm Maltin u kemm barranin. Il-ħsieb wara l-bonds huma li l-kumpaniji jkunu jistgħu jisselfu minn fuq is-suq. Għaliex qed nitkellmu fuq prodott finanzjarju li għandu x'jaqsam mas-self meta wieħed isellef xi flus ikun qiegħed jistenna żewġ affarijiet. Wieħed illi jieħu flus lura f'perjodu partikolari wara li jispiċċa terminu partikolari u t-tieni ħaġa li wieħed jistenna normalment huwa xi tip ta' ritorn fuq dak il-flus li jkun sellef għaliex inkella dak li jkun ma jselliflekx il-flus. U allura mal-bonds normalment jiġu wkoll rati ta' imax, jiġifieri qed insellef flus lill-kumpanija u l-kumpanija kull sena pereżempju jew kull sitt xhur ser tieni rata ta' imax. Sabiex jiena nieħu ritorn minn dawk il-flus li investejt mal-kumpanija. Il-kumpanija wkoll tkun qiegħda torbot lilha nifisha li wara perjodu normalment, mhux dejjem ma' normalment wara 10 snin, il-kumpanija trodlok lura il-kapital li inti tkun selliftilha. U dawn huma più o meno l-aktar features importanti meta niġu għal bonds, ġifieri nitkellmu fuq istrument finanzjarju li permezz tiegħu kumpanija jew gvern ikunu jistgħu jisselfu, jisselfu mingħand il-pubbliku, jiġifieri investituri, anke investituri żgħar, bi ftit mijiet jew ftit eluf ta' euro jkunu jistgħu jiselfuhom il-kumpaniji kbar Maltin jew anke barranin. U fuq kull euro investit, jew kull dollaru investit, il-kumpanija tkun qiegħda tagħmel promess jekk trid, tkun qiegħda tagħmel weda illi ħadd tiklura ammont ta' imax kull sena jew b'mod periodiku u lura il-kapital fl-aħħar tal-perjodu. Semmejt xi ħaġa qabel ngħaddu għal domanda li jmiss il-differenza bejn ix-shares u l-bonds, biss inti kif qed tagħti l-introduzzjoni tal-ewwel domanda x'inhu huma il-bonds. Semmejt il-kumpanija kemm żgħira, medja jew inkella kbira. Biss jiena triggerja li xi ħaġa, sens daqshekk hu faċli jekk jien għandi kumpanija żgħira biex wieħed ma jħux forsi l-idea żbalja tajt orajt għandi fabrika u jien qed nagħmel hija faċli s-sitwazzjoni. Fil-verità, iktar kemm il-kumpanija tkun stabbilita, iktar kemm il-kumpanija tkun kbira, iktar ikollha aċċess għal dan is-suq globali jew anke lokali għal dan is-suq pubbliku iktar ikun faċli. U allura wieħed irid jikkonsidra li kumpaniji żgħar normalment isibu jew diffikulta biex jippromuovu lilhom infushom fis-suq. Jew inkella biex jattiraw aktar investituri biex jiselfuhom il-flus jollu li maxxijiet tagħhom biex ikunu aktar attrajenti. Jiġifieri le, kumpaniji ta' sizes differenti, ta' profitabilità, anke r-reġjun fejn tkun qed topra l-kumpanija jagħmel differenza kbira. Jiġifieri jekk kumpanija topera ġo pajjiż stabbli, ġo pajjiż fejn hemm għaddejn il-profitti, mhux se jkollha ħafna problemi tissellef il-flus. Imma jekk kumpanija anke tkun kumpanija kbira, pereżempju kumpanija tal-minjieri li bħalissa joperaw f'ambjent mhux daqshekk favorevoli. Pajjiż jara, pafrika. Jew inkella f'reġjuni mhux daqshekk stabbli bħal dawn li qed issemmi inti, anke għal voglja jkunu kumpaniji kbar xolta jkollhom problema illi jisselfu. Dak li jkun ħajqod daqsxejn. Għax dak li jkun ikun daqsxejn tar beżan. Semmejna x'inhu mal-bonds u tajna kjarifika eżatt x'inhu mal-bonds. L-isma, jew inkella dawk li aħna aktar nafuhom bħala shares,
u differenza bejnhom u bejn il-bonds. Ekku, fil-fatt meta kumpanija ħaj tiġi bżonn il-flus, għedna li tista' tissellef jew inkella li tista' tuża il-flus tagħha. Jekk l-owners tal-kumpanija jkunu jixtiequ li flok jisselfu l-flus, jużaw il-flus tagħhom, il-kapital tagħhom stess, kumpanija tista' toħroġ ix-shares. Mela b'shares kumpanija tkun qiegħda tagħti biċċa u għalhekk share il-kelma Ingliża share tfisser parti. Parti mill-kumpanija. Il-kumpanija tista' tagħtik parti minna lilha lilek biex inti ssir owner fil-kumpanija u allura shareholder fil-kumpanija u bil-flus li inti tkun tajt lill-kumpanija ikollok porzjon minn dik il-kumpanija. Il-flus tiegħek ser jintużaw biex imorru fil-proġetti li l-kumpanija tixtieq tagħmel u allura inti ser issir issa shareholder. Meta ssir shareholder effettivament investur ikun qed isir owner f'dik il-kumpanija, ikun qed isir ukoll wieħed mill-owners jaqsam l-ownership ma' dik il-kumpanija wkoll. Mela allura shares huma differenti minn bonds hawnhekk għaliex bonds meta qed ninvestu f'bonds qegħdin inselfu l-flus. Meta qegħdin ninvestu f'shares qegħdin insiru owners, qegħdin nużaw il-flus tagħna sabiex insiru owners f'dik il-kumpanija. U daka jimplika wkoll element ta' riskju differenti li ħankunu qegħdin nitkellmu fuq u iktar tard, però differenzi bejn tnejn anke l-fatt importanti ħafna li meta wieħed qed ipoġġi l-flus tiegħu f'shares għax mhux qiegħed isellef il-flus issa. Mela m'għandux dik il-wegħda li l-flus ħajġu ritornati lilu f'perjodu partikolari għax inti biex tissellef il-flus issa, issa qiegħed tidħol f'ownership qed tixtri parti mill-kumpanija letteralment. U laqqas ukoll hemm dak ir-ritorn perjodiku li wieħed ikun qed jistenna fuq bonds. Il-bonds u l-isma iġoru l-istess karatteristiċi u ġviri taqliħ u riskju ġoru l-istess kappell biex niftehmu? Fil-fatt, minħabba natura differenti ta' dawn iż-żewġ istrumenti finanzjari, anke r-riskju li ġorru magħhom u allura anke r-ritorn li ġorru magħhom huwa wieħed differenti. Meta wieħed tisellef il-flus lill-kumpanija, qiegħdna diġà li għandu dik il-wegħda li l-kumpanija ħadd trodlu lura il-kapital li jkun sellef u anke rata tajmax fis-sena. Meta wieħed qiegħed jidħol f'ownership f'kumpanija, qiegħed jieħu l-benefiċċju kollu tal-proġetti kollha li se jsiru f'dik il-kumpanija. Jekk il-proġetti huma tajbin, il-profitti ser imorru l-ewwel għax-shareholders ukoll. Il-profitti qegħdin hemmhekk fir-retained earnings għax-shareholder. Però anke r-riskju kollu qiegħed jieħu għaliex jekk il-kumpanija l ħares qatt tiġi biex tfalli, ix-shareholder għaliex huwa l-owner ta' dik il-kumpanija u allura teknikament huwa l-persuna li jieħu d-deċiżjonijiet f'dik il-kumpanija ikun dejjem l-aħħar wieħed li jitħallas. Mela allura kemm ir-ritorn, kemm il-qlieħ u kemm ir-riskju huwa differenti ħafna. Ix-shares tendenzjalment minħabba n-natura tagħhom huma ħafna aktar riskjużi milli huma l-bonds. Madankollu tajjeb illi ngħidu wkoll illi dan m'aħniex qed ngħidu li l-bonds mhumiex riskjużi wkoll. Għaliex għalkemm inti qed issellef il-flus lill-kumpanija mela għandek wegħda li dawk il-flus qed jiġu ritornati lilek, il-flus jiġu ritornati lilek jekk effettivament il-kumpanija tkun f'pożizzjoni li tħallsek lura f'dak il-perjodu jekk sellef tal-10 snin, jekk il-kumpanija wara 10 snin ser ikollha diffikultà biex tħallsek, pereżempju kellna ħafna kumpanija anke barra minn Malta, illi anke gvernijiet illi meta ġew biex jroddu lura il-flus li kienu sselfu, jew il-gvernijiet ma kienux qed iġbru biżejjed taxxa, jew l-andament ekonomiku kien wieħed ta' riċessjoni akuta, il-każ l-Arġentina huwa każ tipiku ħafna. Jekk kumpanija qiegħda topera f'pajjiżi fejn hemm ħafna stabilità, jew inkella fis-swieq li huma tantx huma favorevoli. Pereżempju bħalissa ħafna kumpaniji taż-żejt għaddejjin minn situazzjoni daqsxejn prekarja minħabba l-prezzijiet huma dawk li huma, kumpaniji li għandhom x'aqsmu mal-commodities, mal-raw materials, id-deb, dawk kollha niżlu fil-valur tagħhom u allura kumpanija tal-minjieri, pereżempju, illum il-ġurnata, ir-riskju li dik il-kumpanija ma tħallsekx lura il-flus li kont sellifta jikber. U allura anke bonds huma element għandhom ġorru magħhom element ta' riskju. Dawn huwa punt importanti ħafna għaliex ħafna nies jaħsbu illi fil-bonds għandek ċertu element ta' garanzija li ħadd tieħu lura flusek. Aktar milli garanzija inti għandek wegħda li ħadd tieħu flusek lura u dik il-wegħda hija f'saħħitha daqskemm hija f'saħħitha l-kumpanija. U dan punt importanti ħafna. Jekk kumpanija ma tantx hija f'saħħitha, kemm biex tissellef ser issi problema?
Però ħassi problema wkoll biex ħassek lura għaliex hija kumpanija li ma tantx hija b'saħħitha. Jekk kumpanija hija kbira ħafna, hija pożizzjonata f'suq tajjeb ħafna, hija pożizzjonata f'pajjiżi tajbin ħafna jew stabbli ħafna, allura ċ-ċansis li dik il-kumpanija ma tħassekx lura fil-perjodu partikolari huma remoti wkoll. Għalkemm kellna kumpaniji kbar barra minn Malta, Amerikani, każijiet tipiċi filli kienu kumpaniji kbar filli wieħed induna li l-accounts tagħhom pereżempju ma kinux korretti. Kienu fittizi. U allura inti wieħed ikun minn għalik li qed investi jew qed issella fil-flus lill-kumpanija kbira ħafna u fil-verità ikollok il-problema hemm ukoll. Però b'mod ġenerali ħafna l-isma huma bil-bosta ħafna aktar riskjużi għaliex inti qed tgħin għall-kumpanija, inti qed iġġorr il-peace call tal-kumpanija u magħha allura qed tieħu r-responsabilità anke jekk ta' dak li ngħidulu black swan event li jekk il-kumpanija tiġi biex tfalli inti l-aħħar wieħed li titħallas jekk titħallas. U dak punt importanti wkoll fuq ir-riskju jekk f'każ ta' falliment għall-aħħar eżqat il-bond holders nies li jkunu selfu l-flus tagħhom li l-kumpanija jitħallsu qabel mill-assi tal-kumpanija qabel ix-shareholders. Però ma jfissirx li wara l-kumpanija tbih l-assi kollha tagħha tilliquida l-assi kollha tagħha jkollha biżżejjed flus biex tħallas lil bond holders kollha. Jew inkella anke sa setra l-xerħol. Minna ufti ta' ġanet oħra għanna propju il-budget f'pajjiż. Kemm jaffetwa? Għadna kif semmejna kastal Argentina, naħseb dan ħajbqa anke minn ma investix, imma minn għandu ftit żgħira jiftakar ftit żgħira x'ġara fil-kastal Argentina, żgur mhux forsi li iżommu step back milli xi kultant imuru jkun da xi avventurus, which is good. Which is good. Imma meta jiġi l-każ li jkollok kumpaniji kbar bħal dawn u jagħtu daqqa ta' ħarta lil dak li jkun investa x'inti meta wieħed ma jkunx persuna għadha l-investi, imma ġilli nisimgħu ħarġu bonds jgħidlek isma' within minutes inħatfu. Jew isma' li within minutes inħatfu. Imma meta jiġri li tfalli l-kumpanija. X'effett, x'inhu ripple effect tagħha? Normalment meta kumpanija jew anke gvernijiet ikollhom problemi finanzjarji u jfallu ma jħallsux jiġifieri il-bonds tagħhom, l-impatt fuq is-suq ikun inizjalment ikun wieħed ta' xokk. Għaliex meta inti kellna sitwazzjoni simili ħafna fil-Greċja riċentement li jafa kulħadd u iktar close to home jekk trid. Meta l-Greċja kellha sitwazzjoni prekarja, ma kienx qiegħda tħallas il-bonds tagħha, ġara pajjiżi bħal Spanja, bħal Italja, bħal Irlanda, bħal Portugal li wkoll kellhom problemi finanzjarji, problemi ta' nuqqas ta' tkabbir, nuqqas ta' ġbir ta' taxxa, is-suq beda mhux biss ma jsellifx lill-Griegi, però wkoll ma bdejx isellef lall-Italjani, għall-Ispanjoli, lall-Portugiżi u laqas l-Irlandiżi. Għaliex is-suq tendenzjalment jgħid isma' jekk il-Griegi mhux qed iħallsu u dawn il-pajjiżi qegħdin ukoll fl-ambitu ta' tal-istess għandhom l-istess problema. Għalfejn ħa nieħu r-riskju nsellef lil dawn il-pajjiżi. So dak huwa xokk inizjali. Eventwalment però hekk kif ir-riskju jibda jonqos jew inkella l-inċertezza tibda tonqos, l-affarijiet ikunu aktar ċari, is-suq jibda jagħmel differenza bejn pajjiż f'saħħtu u pajjiż inqas f'saħħtu. Semmejt il-budget li se jkollna f'pajjiżna fil-ġimgħat li ġejjin. Matul il-kriżi finanzjarja kollha, pajjiżi kbar fl-Ewropa kellhom problemi jisselfu. Malta ma kellix minn dal-problemi, ġifieri bħalissa ħajkun hemm stocks tal-gvern se jkunu ħerġin, kien hemm stocks tal-gvern riċentement li daw jinħatfu fl-ewwel ġurnata jingħalqu għaliex in-nies għandhom fiduċja kbira illi meta jselfu l-flus lill-gvern ta' Malta ser jieħdu l-flus kollha li huma selfu. U punt importanti wkoll li qegħdin nitkellmu fuq dal-argument, punt ta' benefiċċju kbir li għandu l-gvern ta' Malta huwa li l-flus li huwa jissellef qed jissellifhom direttament kollha kemm huma kważi m'ant il-poplu Malti. Mela allura dik tagħti ċertu comfort lill-investitur Malti, għaliex meta inti m'għandekx investitur barrani bħal ma ġara lill-Greċja illi letteralment mal-ewwel problema jamplagjalek, jiġifieri jkun irid flusu lura, meta inti m'għandekx dak ir-riskju, ir-riskju tiegħek huwa kontenut lokalment. Jaġġu pajjiżek ġara xi ħaġa. Jaġġu pajjiżek u normalment il-gvernijiet ikunu ħafna iktar diffiċli għalihom li jiddefolt jgħu fuq dejn lokali, għaliex ovvjament il-gvernijiet għandhom ċertu lament ta' responsabilità anke lejn il-poplu tagħhom. So dak huwa benefiċċju kbir illi għandu pajjiżna f'da sens. Steve,
F'Malta jeżistu bonds u isma ta' kumpaniji Maltin? Ekku, f'Malta wkoll għandna daw il-bonds ta' kumpaniji Maltin, għandna isma ta' ħafna kumpaniji Maltin u għandna wkoll bonds tal-gvern, ġifieri kemm il-gvern li konna qed insemmu iktar qabel. U kemm kumpaniji jistgħu jisselfu mingħand il-pubbliku Malti u jirnexxielhom jisselfu mingħand il-pubbliku Malti b'rati ta' imax kompetittivi, però wkoll b'ammont kbir, ġifieri meta tinduna kemm hawn domanda għal daw il-bonds, tinnota kemm hawn fiduċja mingħand il-pubbliku f'daw il-kumpaniji lokali. Speċjalment meta joħorġu bonds aktar milli jisma, kumpaniji lokali mhux talli jiġbru dak illi jixtiequ jisselfu, talli jiġbru darba darbtejn anke tliet darbiet aktar minn dak illi jixtiequ jisselfu. U din ġrat konsistentement fl-aħħar snin f'ħafna kumpaniji diversi, ġifieri mhix kwistjoni ta' kumpanija waħda jew tnejn, ħafna kumpaniji Maltin irnexxielhom iġibu dik l-element ta' fiduċja. Steve, huwa oreħx li tissellef dak li jkollok bżonn. Tajt mela l-għura jina target reach, timma li tissellef darbtej, jinnex li tiġbor darbtej, u tlita iżjed. Ma tarafx kultant li forsi jista' jkun riskju jabbuża minnu loġġa. Fil-fatt ir-regolatur jitlob dejjem ir-regolatur lokali. Illi kumpanija tajt minn qabel kemm trid tissellef, anke l-gvern jgħid eżatt kemm irid jissellef. U anke jekk ikun hawn domanda aktar għolja, ġifieri hawn nies li lest jiselfu aktar lil dik il-kumpanija, il-kumpanija ma tistax tiġbor il-kumplament tal-flus, ġifieri jekk kumpanija tiġbor 40 miljun euro. Anke jekk hemm barra hemm nies li lest jiselfu huwa sa 200 miljun euro, il-kumpanija biss minn fuq is-suq tista' tiġbor dawk l-40 miljun euro li tkun ikkommettet għaliha propju minħabba wieħed irid jevita dan ir-riskju dan ir-riskju wkoll. Każ ta' abuż jista' jkollok sens. Eħe, iktar każ li wieħed jista' jinġar mal-entuzjazmu tal-moment, li dan huwa punt importanti ħafna bħalissa u ħafna likwidità fis-suq għaw ħafna cash għaw ħafna fiduċja wkoll. Jista' jagħti żmien għax l-andament ekonomiku huwa f'saħħtu ħafna. Jista' jagħti żmien għax dawn huma affarijiet ċikliċi li ma' żmien jinbidlu wkoll, illi s-suq ma jkunx daqshekk benajn bħal huwa llum. U allura kumpanija trid tkun komda illi tissellef perjodi tajbin bħal huwa llum imma trid tkun f'saħħitha wkoll biex tissellef perjodi anqas tajbin għaliex l-andament ekonomiku ser jinbidel. Xi darba jew oħra ħafna drabi minħabba andament ekonomiku globali. Sif, kemm hija importanti l-Borsa ta' Malta negozji ta' dawn l-instrumenti finanzjari? Hija importanti ħafna. Kull min illum jixtieq jinnegozja bond jew sem ta' kumpanija Maltija għandu l-faċilità li jagħmel dan sempliċement għaliex tassist il-Borsa ta' Malta. L-Borsa ta' Malta hija dak il-post fejn jiena li nixtieq ninvesti, nixtieq nixtri bond jew inkella sem, se nintaqa' ma' xi ħadd illi jixtieq ibih l-istess bond u l-istess sem. U hemmhekk ser niftehmu fuq prezz. Hija sistema li taħdem bil-brokers, jiġifieri kull individu ma jistax imur fuq il-Borsa ta' Malta u ma jmur għand aġent illi dak l-aġent imbagħad jinnegozja fuq il-borsa. U dik tagħti ħafna flessibilità, tagħti ħafna likwidità. Qabel ma kellna l-Borsa ta' Malta, li kieku jiena kelli sem f'kumpanija Maltija, biex inbih dak is-sem kont trid immur għand is-segretarju tal-kumpanija nafżah is-segretarju mbagħad trid tsib il xi ħadd ieħor lest jixtrih u mbagħad niftehmu fuq il-prezz kien ikun ħafna iktar time consuming bħala proċess. Illum f'ġurnata jew tnejn wieħed ikun jista' jekk is-sem jew il-bond ikun likwidu biżejjed wieħed ikun jista' jinnegozja grazzi għal fatt li għandna borża li hija effiċjenti li hija effikaċi u li l-Borsa ta' Malta tagħtu wkoll impetus tajjeb fl-andament ekonomiku lokali. Punt tajjeb li semmejna aktar qabel kemm huwa faċli li kumpaniji anke żgħar jidħlu fuq il-Borsa ta' Malta billi jħorġ daw il-bonds jew daw l-isma. Il-Borsa ta' Malta effettivament qiegħda taħseb anke biex ikun hemm platform, pjattaforma jekk trid biex anke kumpaniji iżgħar ikollhom aċċess għal dan is-suq għaliex huwa importanti ħafna illi jekk hemm kumpaniji hemm barra Maltin illi għandhom idea li għandhom proġett u li l-problema tagħhom hija li jrixtiequ jiffinanzjaw aktar dak il-proġett huwa tajjeb illi jkun hemm suq fejn huma jkunu kapaċi jiffinanzjaw dawk l-idejat tagħhom. Dawk konċett importanti ħafna li jkabbar ħafna l-ekonomija wkoll. Wieħed irid jevalwa wkoll ir-riskju għax kif qedna l-ewwel kumpanija iżgħar hija tendenzjalment, mhux bil-forsi, ma tendenzjalment aktar riskjuża minn kumpanija aktar stabbilita. Si kemm importanti li wieħed jekk ikollu cash f'idejh u jrid jinvesti. U fettillu ħarġu l-bonds illum u nagħmlu dan għandu jinnaf 10,000 euro jtisma'
U għata jeb li għabotu investijom u kolla f'dik jew u għata importanza u koll liżom għalli għek ikunem xaħġu għara jifrex. Domanda interessanti ħafna u fil-verita kif kunet nejdu l-ewel anke kumpanji li kunu f'saxħitom ħafna, anke gvernijiet gbar kellhom problemi. U għallura tajjeb li wieħed iferrex ir-riskju tiegħu. Dan huwa kunċett importantissimu diversifikazzjoni tar-riskju illi ma tpoġġix kollox basket wieħed. Ovvjament meta kumpanija illum anke bl-ammont li bdejt issemmi inti, għandek anke fakulta li t-investi f-basket wiesa ta' bonds anke lokali, ġifiri wieħed isib minant aġenti, minant brokers, minant il-banek, minant players finanzjari, il-possibilta illi anke b'ammont iżgħar iferrex mal-ewwel risku tiegħu fuq l-isma kollha jew inkella fuq il-bonds kollha f'Malta. So l-ammont anke jekk l-ammont ikun żgħar dak mhux ostaklu għal xi ħadd li jrid jiddiversifika u iva, wieħed għandu jikkonsidra li iferrex dejjem ir-risku tiegħu. ċandu jgħamil wieħed biex il-kickstart ta' dak li jrid jinvesti x'inhi? Fil-verità l-proċess huwa wieħed relattivament sempliċi ħafna. Meta wieħed irid jinnegozja, jinvesti jew inkella jbih l-isma li ġa għandu jew isma oħrajn jew bonds oħrajn, l-unika ħaġa li wieħed irid jagħmel huwa li jieħu parir ovvjament ħaġa importanti ma jista' jinnegozjhom direttament mingħand broker partikolari. F'Malta għandna serje ta' brokers illi xogħol ikollhom liċenzjati mir-regolatur biex huma jkunu jistgħu jinnegozja jaw l-isma fuq il-Borża ta' Malta. Jinfetaħ lu kont mal-Borża ta' Malta u hemmhekk ikun jista' jgħaddi n-negozju b'mod relattivament fluidu. Il-proċess huwa sar ħafna aktar easy milli kien qabel one stop shop m'għandekx ti tmur minn. Għadek kif semmejt wieħed jieħu parir. Naraq bl-aħħar domanda tiegħi kemm importanti li wieħed jieħu parir għal darba darbtejt li ta' qabel jagħmel xi jagħmel fejn jidħlu finanzi. Hija l-iktar ħaġa importanti fil-verità. Hemm barrem nies li jkunu jixtiequ jinvestu, jkollhom bżonn li jinvestu għaliex qegħdin jagħmlu dan bil-għaqal u jixtiequ jagħmlu bil-għaqal biex fil-futur ikollhom il-flus li qegħdin jinvestu għalihom illum, però ma jistax wieħed jinvesti mingħajr ma jieħu parir professjonali mant nies li jkunu jafu s-suġġett, li jkunu jifhmu fis-suġġett u allura jevalwaw ir-riskju tajjeb. So l-appell tagħna huwa li anke u kemmu l-ammont wieħed għandu jmur għand nies professjonali, illum għandek ħafna nies professjonali fis-settur u jieħu l-parir għaliex mhux dak li huwa tajjeb għalik huwa tajjeb għalija u mhux dak li huwa tajjeb għalija huwa tajjeb għalik.